Il-Beltin sellmu lill-aħħar ikona tal-kapitali mill-epoka maġika ta' Pjazza Reġina u Strada Stretta, Vini Vella. Fiċiriki mużikali, Vini Vella kien meqjus bħala surmast uniku u leġenda mużikali. Il-band tiegħu Vini's Blue Jackets kienet iddur kull rokna tal-kapitali bil-mużika ta' Vini Vella tiddomina l-kważi 3 deċenji mis-snin 50 sa snin 80. Fil-fatt Vella kien wieħed mill-mużiċisti primi tas-seklu l-ieħor flimkien ma' Luigi Fitteni tal-pjanu, Oscar Lucas, Giusy u Paolo Kurmi, Frank Bibi Camilleri, Jimmy Dowling u Lee Spiteri fost l-oħrajn. Vini u l-orkestra tiegħu daqqew ma' kantanti magħrufa bħal Bobby Solo Albano u kellu esperjenzi barra minn xtutna fil-waqt li daq anke quddiem ir-Reġina Elisabetta T-tieni. Intant wara ħarġet l-aħbar tal-mewt ta' Vini Vella dan l-istazzjon ħal kummenti ta' George Kurmi l-Puse. Wieħed mill-pajonieri u l-aħħar wieħed minn l-era tiegħu li ħannina. Vini ħalla legat bħalma ħallew mużiċisti oħra tal-istess livell li kienu fl-era tiegħu, apparti li kien band leader famuż jiġifieri, però kien bniedem iddedikat lill-familja wkoll u kien bniedem irrispettat ħafna u kien jirrispetta wkoll lill-mużiċisti. Manet News jikkummenta wkoll Vince Fabri. Vini kien il-pionir ta' rock and roll f'Malta. Kien bedaw jisimaw il-Billy Haley, insomma, u bdew jimitawh u jkantaw bħalu, jidoqqu bħalu, u ovvjament kienu jġennu iż-żgħażagħ ta' dak iż-żmien fl-epoka tal-aħħar ta' snin 50. U nistgħu ngħidu li baqa' għaddej jiena niftakru fil-Pjazza Reġina jdoq anke fl-aħħar ta' snin 70. Vini Vella kellu 95 sena u kien missier ta' 3 tfal.